L-inkwiet fost il-Ministru u l-Partit Laburista dejjem qed ikompli jiżdied. U wara ġimgħa tal-iks u riżenja, issa kien imiss li l-paniku fiħdan il-Partit Laburista jestendi saħansitra sal-qalba tal-Kabinett. Skont sorsi mill-Gvern stess illi tkellmu mal-Malta Today jidher li l-proġett tal-metro ħoloq tensjoni kbira bejn il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana u l-Ministru tat-Trasport Chris Bonnet. Dan wara li Clyde Caruana bl-aktar mod apert iddikjara li pajjiżna ikun royally screwed jekk jinvesti f'metro. Biex imbagħad Chris Bonnet ressaq dan il-kumment quddiem il-Kabinett fejn iddikjara li Caruana wara nuqqas ta' kolleġjalità bejn il-Gvern. Skont dawn is-sorsi mill-qalba tal-Labor jidher li Caruana lanqas biss għamel reazzjoni għal dak illi qal Chris Bonnet waqt il-Kabinett. Minkejja li dan tal-aħħar assuma li se jkun hemm xi tip ta' risposta. Bil-Malta Today tindika illi kważi ġie qawwi jqum u njoraħ. Kien ftit tal-jemilu meta Clyde Caruana ma ddejjaq xejn jikkritika l-proposta mresqa mill-Prim Ministru stess, xi ħaġa li jidher li qed tkompli toħloq inkwiet bejn is-suppost ministri kollegi. Il-kumment ta' Caruana huwa totalment l-oppost tal-Prim Ministru u l-mexxej tiegħu Roberta Bela. Bil-Prim Ministru reġa' qajjem il-proposta tal-metro wara li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg appella sabiex ikun hemm qbil bejn iż-żewġ partiti fuq trasport tal-massa. Kien propju fl-2021 meta l-Gvern ta' Roberta Bela ressa il-qudiem proposta li tiswa aktar minn 6 biljun euro għal sistema ta' metro taħt l-art. U minkejja li b'ħafna pompi din kienet ippreżentata lejliet l-elezzjoni ġenerali tal-2022, il-proposta ġiet minsija mill-Gvern stess. U kien biss wara li riċentament tkellem Alex Borg illi Roberta Bela derlu li jerġa' jsemmija. Intant anka l-Gazzetta Il-Mument tefed dawl fuq dan il-ġlied fil-Kabinett u semmiet kif il-Gvern jidher li qiegħed f'paniku propju sigħat biss qabel it-tħabbira tal-budget tal-2026.